Iġu bil-qalb. Żewġ kanzunetti bil-Malti, daqsxejn lura fi żmien, insertaw it-tnejn mill-għanija tal-poplu, waħda ġib l-isem ta' Ġelt Nintir u l-oħra Issa Naf. Fidejka. Natasha u Christine. Charlene. Pattajtieri. Pattili, rajtu. Dik ġejna t-tielet bija. Mela, konna ġejna t-tielet. L-ewwel darba naħseb li rbaħna xi ħaġa. Ekku. Kemm kellna żmien, Insejt. 6 lele. Le, 6. Naħseb kelli xi 18 jiena naħseb. U jiena xi. Ekku. U hija Mela, kanzunetta li jmiss għalikom Issa Naf. Nimmaġinak tiċċaqlaq tieħu ruħ mill-ġdid. U kemm ritratti ġkejkna bar mumenti miżmumin marbuta l-dejjem ġo kwadrant bis ċassi u weqfin.
Grazzi ħafna. U nħeġġukom biex tibqgħu tagħtu d-donazzjonijiet tagħkom. Grazzi. Natasha u Charlene. Christine, Charlene. Naħdu.